دقيقة قبل على الليل. Inselmu l-kom senjuri u najdu hello l-kulħat u nselmu l-kulħat specialment l-ex imħallef Tony Abeta. Taħseb? Għalix? Għalfej t-sellim. Għaxir tira, Allora, bissa ma tanċantu xjamel, tibu mux problem għaxute. Ma bleżat tirtira, ma Bernard. Mela, tira ma Bernard li k-tnejn tira fl-istess żmien, issa t-tnejn kellhom xogħol simili. Bad kien jaqta sentenzi, u kien jipprova jaqta d-distak nexxielu l-ftit, ma bad tirġa' telefon biex xogħol. Bejnu bejn il-lejben, ma U għandi kont nej li huma Tony qed joqgħod iċempel il-Bernard. U taf x'qed joqgħod jgħidlu? Ekka. Il-banana tiegħek akbar minn tiegħek. Klassi għalih Tony da, klassi Selmulu, unawguralek il-ġranet issa bil-pensjoni. Jim ta' mistrieħ u tgawdi ħaqek. Issa, xtaqsejtom jew? Il-mi? L-tfal, x'istaqsejtom? Il-ġimgħa. Mela, l-istaqsejtom għax taf li jintom għaw il-owners taħħom għaw. Ġenituri. Il-ġenituri. Ta' mux Tamlu l-om ħin, fiex ħin, suppost imorru jorru. Iva, bil-fors. Mela, jien staqsejtom, jekk huma x'jaħsbu, jekk huma jaħsbux li jintom il-kbar għandu jkollkom ukoll il-ħin tagħkom meta titlu. Il-kbar, għandhom ikollhom ħin fiex imorru jordu jew dawk jistgħu jibqgħu majmi. Jien ma nafx ħin. Ma tafix. Min jibatek torqod lilek? Il-mami. Imma mbagħad il-mama min jgħidilha biex torqod? Vera ħadd. Kif jirnexxilha torqod weħeda? Għax il-ħin tkun taf. Għax hi tkun taf il-ħin il-mama. Anka l-kelb U l-kelb għandu ħin ukoll fiex jorqod? biex nirrit. Ora, tifhem għax kelbu. Meta jikun l-nas, imma meta jkun morning mal-ewwel norqod. Ukoll. Jaraw television jkunu ġidu. Sibatuk torqod waħdek u ma jqgħodu jaraw television. Meta nara għajnejja jaqbdu l-maru. Ma jirqdu pal-jien. Fl-istess ħin kulħadd jorqod intom. Aħda iwa. U ġieli għadu iktar imqajmin il-kbar? Insejt. Insejt. Qabel jiġi san ma Semminu. is-san. Is-san, sorry, is-san. Ma qabel tiġi s-san, torqod. Le. Meta tiġi s-san. Meta tiġi san ma torqodx. Ftemna ħafna. Nofs il-lejl jew. F'nofs il-lejl tidħol torqod. Jew 1 o'clock in the morning. Imma torqod wara l-ofsinhar. Le, mbagħad lanqas norqod sa 1 o'clock reġa'. Jien xi drabi f'nofs il-lejl jien nkun hekk nara television, pereżempju nara Greatest Show anymore. Mbagħad nħares lejn missieri u ommi. U kun reqdi. This is them. Allora ma tistax nagħmilhom bedtime imsiken. Tgħidhom eżempju 8 o'clock intom tidu tmorru torqdu. 8 o'clock. Jiena nibqa' magħhom fis-sufan not nara. U kulħadd jorqod. Jien sorta nibqa' magħhom. U min jorqod l-ewwel? Il-parents, jien l-aħħar wota. Mela, allura ma tistax tgħidilhom go to bed. Bas ikun ġibtin not nagħmel party ogni. Ġifieri tħallihom jorqdu mbagħad tagħmel party wara. Imma huma jafu. La. Għakonna t-nsemmu li mħallef Tony. Għabjena, semmu lu minna, jaf kemmet ġiġam straħ, imma xinu legali u xmux? Għal xej għan nipruvaw nifmu aħna, ma minn flok nistaw nibatu lilu, il-furban number 1! Huwa legali jew le l-issu karozza maħmuġa Żgur illegali. legali? Mela, hekk maħmuġa kif ħajja dara? Illegali mela, ma tistax ta' Ma tistax. Jek tkun maħmuġa ħafna le, imma jek tkun madorata ejwa. Id-dej u l-warden taħseb, itijelek Fuq hekk ma naħsibx li jtielek u jiena. fuq karozza maħmuġa, tista' suqa maħmuġa. Mela, mhux problema. Iġri daqxie ħmieċ tista' toħroġ biha. B'ħafna ħmieċ Le, Illegal. mux hekk huwa. Imma l-lum janu ħalli n-numru jider tal-karozza. ma tikkomplika għal-ħajja. Nifskala r-register mussuqa. Alright. Nadif għaddan, nadif il-karozza. Proset dak. Xek. Tajja, proset. Issa nara xejn l-avukat għax ħammur nisaqsih ta' Alright, here, tamen sewa. Grazzi, thank you. Komplement tal-ġurnata. Tanti joħor qalbi, ciao. Jekk il-karozza tiegħek tkun maħmuġa ħafna, tfisser li ma tkunx għadha fi stat tajjeb u ma jkollokx il-viżibilità neċessarja fit-triq sabiex inti tieħu ħsieb tkun tista' tara kollox. Għalhekk il-liġi tipprojbixxi li l-karozza tkun maħmuġa ħafna u inti tużaħħa xorta.
U dak kien kollox għallum nispera ħadd biex taraw xu tarek le, arawna għadha forsi tmorru aħjar, mhux hekk? Isma' x'tagħmel biex meta torqod ikollok sweet dreams? Ma nafx tagħmel. Tagħmel l-iktar ħelu tħobb taħt l-imħadna, tixi ħelu tħobb. Ma buġa. Iwa kompla waħda miegħi ħanżira bala, xi tħobb ħelu? L-slash, l-dak. Mhux sweet dreams ħajkollok. Ma naġiex. Wet dreams ħajħammorru.